L-MEP tal-Partit Nazzjonalista Francis Zammit Dimech kien parti minn delegazzjoni tal-Grupp tal-Partit Popolari Ewropew li ħadet sehem fi żjara fl-Iżrael. L-għan ta' din il-missjoni kien li ssir analiżi tas-sitwazzjoni fl-Iżrael u l-Palestina fejn saru laqgħat mal-ogħla uffiċjali taż-żewġ gvernijiet. Waqt li qegħdin hawnhekk qed insegwu x'qiegħed jiġri anki għar-rigward ta' jekk għax hemm it-tama kif aħna nixtiequ li hemm għal paċi ġewwa dan ir-reġjun. Se jiġri dwar anki il-drittijiet tal-poplu Palestinjan. Ser jiġri biex ikun hemm soluzzjoni li tfisser paċi għax il-paċi hija wkoll marbuta mas-sigurtà mhux biss għall-Iżrael, mhux biss għall-Palestina, imma marbuta mas-sigurtà u mal-ħajja tagħna fl-Ewropa kollha kemm hi. Waqt din iż-żjara l-MEP Francis Zammit Dimech kellu laqgħat mal-President ta' Iżrael Reuven Rivlin, il-Ministru Iżraeljan għad-Difiża Avigdor Lieberman, kif ukoll mad-Deputat Kap tal-Kunsill Nazzjonali tas-Sigurtà ta' Iżrael. U żar ukoll Ramallah fejn iltaqa' mal-Prim Ministru Palestinjan Rami Hamdallah u l-Ministru tal-Edukazzjoni Sabri Sajdam.